Unions ċertament għandhom bżonn ikollhom dem ġdid biex ikomplu jirrappreżentaw il-ħaddiema. Ma Union partikolari l-UHM għamlu bidla kompleta fit-tmun. Magħna fl-istudio biex nitkellmu dwar l-UHM Jasmine Bonello. Wara r-reklam. Iċ-ċensiment tal-popolazzjoni wid-djar tal-2011 qiegħed magħna. Kultar se tirċievi l-kwestjonarju bil-posta. Dan fih istruzzjonijiet ta' kif għandu jimtela. Tista' timlih stess jew inkella tista' tistenna wieħed mill-enumerat li se jżur il-familja tiegħek bejn is-7 ta' Novembru u l-4 ta' Diċembru. Kulħadd u obbligat bil-liġi li jagħti t-tarif meħtieġ għall-finijiet taċ-ċensiment. It-tarif jinżamm konfidenzjali u jintuża biss meta jingħaddu t-tweġibiet kollha flimkien. Il-parteċipazzjoni tiegħek hija importanti. Studio 7 presents. You want to emotionally engage your audience. We have the mindset to understand you. We have the enthusiasm to perform. Our work is all about passion, results, and success. Changing world where your image and message need to excel. You need a partner with confidence and experience. Stress-free event organization, customized sales and installations, cutting-edge production services. Creative communication solutions. We work hard and efficiently. We are trained and exposed to the latest technology. Your achievement is our mission. We are passionate about you as you will be about us. Our synergy will energize, engage, and ultimately captivate your audience. Open your door to success. Jasmine Bonello, Negrasek Telegate Reporter, President UHM. Ilek fil-kariga kem? Xar? Xar nofs? Pressa poco xar. Nis ngrazzja li l-ek tal-istadina li tajtna biex natendu dal-program. Nibdow nitkellmu fuq dem ġdid fit-tmun tal-UHM. Ċertament, kulħadd jaħseb biex jagħmel xi affarijiet ġodda. Mhux għax neċessarjament kien hemm affarijiet sina qabel. Ma jien nitkellmu fuq x'in huma l-affarijiet ġodda li tixtieq tara fil-UHM. Tista' tgħid l-UHM llum hija tien l-ikbar union fil-pajjiż. Tirrappreżenta kemm il-ħaddiema kollox? 26,300 persons. 26,000. X'huma l-affarijiet kieku ġodda li tixtieq tara fil-UHM? Le, pratikament aħna mhux ġodda, iridu nibnu fuq dak li għandna llum li kellna ħallewna ħadd ieħor. Pratikament ma rridu nagħtu aktar servizz lill-membri tagħna, servizz aħjar fejn anki nisimgħuhom iktar fid-dettall u forsi iktar lilin naraw kif aħna wkoll nistgħu nagħmlu links ukoll ma' unions oħra kif qed nagħmlu bħalissa ġifieri. Il-ħsieb tagħna huwa mhux biss li nibnu fuq dak li għandna ġdid, imma wkoll jekk hemm mod kif dak li qed nagħmlu nagħmluha aħjar, ħanagħmluha aħjar. Inti semmejt links oħra ma' unions oħra. Kien hemm jekk min isejr żbar ġalew il-kuntatti mal-General Workers Union. Il-link tagħkom mal-General Workers Union. Jekk inħarsu lejn il-barometru, meta tħarsu lejn il-barometru tara mal-temp, b'nazzi, daqsxejn saħħab, kif tiddiskrivih? Naħseb bħala rapport huwa rapport tajjeb,
imma li qed nippruvawh ukoll fil-sens. Meta inti jkollok xi ħaġa ġdida, inti trid tibda pass pass. U l-ewwel pass li qed nagħmlu hija proprju laqgħa li ħanamlu llum, laqgħa fuq il-ħaddiema tal-gvern, fejn ħa naraw kif ħanaħdmu flimkien biex il-ftehim fil-ftehim kollettiv inkunu speċi ta' vuċi waħda għal dawn il-ħaddiema. Jekk jiena ħaddiem u rrid nagħżel bej żewġ unions, bej li nkun nissieħeb fil-UHM jew nissieħeb fil-Jerkers Union. X'inhi d-differenza bej union oħra? Ġifieri essenzjalment iż-żewġ unions jgħidu li għandhom l-istess għanijiet, l-għanijiet li jirrappreżentaw il-ħaddiema li jiġġieldu għall-interessi tal-ħaddiema. Mela x'qed toffri l-UHM li ma toffriex il-Jerkers Union? U forsi mbagħad nagħmel l-istess mistoqsija lill-Jerkers Union. Mela, fir-realtà anke fil-bidu ta' din l-intervista jienet aħna qed intejbu fis-servizz. Dak istess servizz għandu jkun ir-raġuni għalfejn imorru l-UHM minn flok fil-Union l-oħra. U hemmhekk qed nibbażaw l-affarijiet aħna. Inutru qod ngħidu x'aħna l-akbar aħna li tjepu aħna, aħna rridu nofru dan is-servizz. U n-istess għandu jkunu r-riklam għalina stess, fejn jgħidu isma' jiena mort anti l-UHM. Kelli l-opportunità li nispjega s-sitwazzjoni li għandi jiena fuq il-post tax-xogħol. U l-UHM sematni għaw intervenit u solvit li problema. Ma realistikament, ejja nkunu daqsxej ċari. Mill-aspett, minn barra, n-nies għandhom l-impressjoni, jgħat kun ix-xaqleb ftit lejn Labour titħol fil-Jerkers Union. U x-xaqleb ftit lejn Nazzjonalisti iddaħal titħol fil-UHM. Din naħseb hija realtà, mhux qed nitkellmu fuq, mhux qed nitkellmu fuq ħrafa, mhux hekk. Kif qed tajjeb inti hija impressjoni. Meta inti tmur tara fil-kurruturi tal-Union tagħna, la tara bnadar tan-Nazzjonisti, laqas tara bnadar tal-Laburisti. Imma pratikament inti ħa tara kurruturi b'numru ta' uffiċini u f'dal uffiċini nitkellmu fuq kwistjonijiet tal-individwi jonkella kollettivi. Ġifieri sfortunatament hemm impressjoni kif qed tgħid tajjeb inti u importanti din l-impressjoni inleħħuha bil-kontinwazzjoni tas-servizz li nagħtu aħna l-klijenti tagħna. Qiegħed nitkellmu fuq xi miżuri li ttieħdu mill-gvern. Fil-budget li għadda kien hemm miżuri indirizzati għall-middle class. Dawk il-ġenituri li għandhom tfal, dawk il-ġenituri kien hemm anzi ħsieb biex titnaqqas it-taxxa għal dawk li jdaħlu pagi għolin, dawk li għandhom pagi għolin. Kien hemm ukoll ħsieb għal dawk li jbagħtu tfal tagħhom fl-iskejjel privati. Imma ma kien hemm ebda miżuri ċari għal dawk li aħna bl-Ingliż nafhom bħala lower middle class jew il-klassi tal-ħaddiema. Il-UHM ma tħoss li din hija xi ħaġa, l-UHM ħarġet mod pożittiv fuq il-kwistjoni kollha, imma għal da' settur. Tista' semmi li xi ħaġa fil-budget li kien hemm li kien pożittiv jew li seta' inqas il-piż fuqhom. Fir-realtà inti meta tara il-budget inħu l-impressjoni tiegħi stess. Jiena persuna li jiena dal-budget ftit li xejn effettwani, imma jiena mbagħad irid nara bħala union. Dan il-budget li għandna hawnhekk illum se jgħin għal tkabbir ekonomiku fil-pajjiż għax dak imbagħad nikwadanjani wkoll. Ħajjejn biex ikun hemm iktar persuni li jaħdmu fuq il-post tax-xogħol, ħajjejn il-familja forsi mhux sejjin direttament lili, imma jgħin il-ħadd ieħor. Ma rridx din mentalità li tnoqgħod naħseb. Jiena qed nistaqsik mhux li jekk tgħin lili jew lili, jiena qed ngħid jekk il-nies li jaqgħu f'ċertu faxxa, ċertu faxxa li ma jabgħodux it-tfal tagħhom l-iskejjel tal-gvern, li ma qelgħux 20,000 bejniethom 40,000 euro il-waħda bħala koppja. Daw hemm ħafna minnhom, daw ma ġewx milquta b'mod pożittiv, inti bħala rappreżentant tal-Union. Kif tħares li dan il-fatt? Dan huwa budget li ċertament jgħin il-middle class, imma ma jgħinx dak il-parti. Kif tirreġixxi għal dak il-fatt? Fir-realtà naqbel miegħek f'dak l-aspett li iktar mar lejn il-middle class kif ukoll lejn l-aspetti tax-xogħol u kif ukoll familja. Milli mar forsi minn dak il-persuni li qegħdin fil-lower class, hemmhekk jinnifhimha. Aħna bħala UHM kritikajna wkoll il-fatt li f'dak li għandu x'aqsam l-aspett tal-ambjent tid-darba kien weak ħafna bħala budget u kien hemm numru ta' proposti minn naħa tagħna wkoll mhux għax huma proposti tagħna biss. Imma r-realtà f'dak li għandu x'aqsam mal-ambjent, ftit li xejn semma f'dan il-budget.
hemm ukoll kritika li għamilna aħna wkoll hija fuq dak li għandu x'aqsam mal-MTA. Il-budget ta' 1,000,000 lira żieda hija ftit jekk inti tikkompara mas-sitwazzjoni li tistgħu niffaċċjaw mal-problema tal-Irmolta u affarijiet oħra li jistgħu jinqalgħu fix-xhur li ġejjin f'pajjiżi Ewropew. Semmejt li l-Irmolta, undur fuq l-Irmolta. Meta tħares il-kwistjoni tal-Irmolta? Fejn inti għandek sitwazzjoni fejn il-ħaddiema jingħataw il-possibilità li jirtiraw jitilqu mix-xogħol ikun hemm handouts, cash benefits, cash handouts, eċċetera, eċċetera, early redundancy scheme, retirement scheme, eċċetera, eċċetera. Il-gwaj tal-Irmolta huwa t-tort tal-politiku, it-tort tal-unions, it-tort tal-ħaddiema jew it-tort ta' kulħadd. Mela naħseb jiena l-akbar tort li għandna f'dal pajjiż huwa lek di sitwazzjoni mhijiex xi ħaġa li ġiet millum għallum. Hija sitwazzjoni li forsi jiena narawha mill-bogħod, forsi aħna inqas minn ħadd ieħor, mhux biex noqgħos minn skolpa tagħna, ma r-realtà aħna pal-Unjoni m'aħniex direttament involuti fid-diskussjonijiet. Imma naħseb din hija ċirkustanza li kienet għaddejja fit-tul. U sfortunatament din iċ-ċirkustanza fejn aħna nattu l-affarijiet taħt it-tapit hija żbalja f'dal pajjiż. Ħa nibdew b'dal punt. Lek naraw li aħna ġejja problema ma nkomplux ikkabru, naraw kif nindirizzawha mal-ewwel. Issa siha politiċi li żgur mhux forsi imma jkollhom xi ftit jew tort. Il-management naħseb jiena daw irrealizzawha wkoll. U forsi jista' jkun li aħna minn naħa tagħna bħal Union ukoll xi kultant għalkemm ikun qed nagħu il-problema minħabba l-fatt li xi ftit jew nkunu jidru ħelwin mal-membri tagħna. Mhux tkun event diplomatiku, jekk il-gvern huwa shareholder, jekk il-gvern huwa dak li jiddeċiedi, jekk il-gvern huwa dak li appunta l-board, il-chairman, jekk dak li jagħmel jiddeċiedi f'liema direzzjoni sejra l-kumpanija. Jiena m'għalix ikun l-avukat tal-Unions, imma għalfej taċċettaw f'dal każ il-ġenerali kaġuni qiegħda rappreżentattiv tirrappreżenta l-ħaddiema, imma għalfej il-gvern dejjem joħroġ pal-papra li tkun li tixxarab l-ilma litterament di qatt il-gvern qatt ma jaħtijal xejn. X'inhi r-raġuni? Li naħseb jiena d-diffikultà li hija f'dal pajjiż hija sfortunatament li l-gvern jew inkella min qed jmexxi f'dal każ l-Irmolta mhux issa manki matul iż-żmien. Naqas milli jgħid l-affarijiet għax kieku daw joħorġu fil-pubbliku kif huma affarijiet. Jien niftakar meta kien hemm il-kwistjoni tal-Irmolta, mhux l-Irmolta, ta' pajjiżi oħra fejn l-airlines kienu qed imorru ħażin. Aħna konna ngħidu kemm din tajbin aħna. Issa għanna stajna, jekk vera konna din tajjeb, nejdu tajjeb li din tajbin. Imma jekk bħalma naħseb jiena dak żmien ma konna ġejjin din tajbin, misna għedna sma aħna wkoll qegħdin f'dik is-sitwazzjoni qed nippruvaw nindirizzaw issa qabel ma jkun tard wiet. X'inhi r-raġuni li dal-pajjiż għandna żewġ konfederazzjonijiet, għandna s-CMTU u għandna l-forum. Intom qegħdin fil-CMTU. U fil-forum hemm l-MUT u fatti jidher li l-forum u s-CMTU anke għandhom jiġu linjazzjoni politika. Is-CMTU hija kważi aċċettata mill-gvern. Il-forum le. Il-forum jekk m'issi jiżball mhux laqas hija rappreżentata fl-MCSD. Inti qabel li l-forum ma tkunx rappreżentata. Le, jiena llum ngħidlek irid kont qed niddiskuti da ma' kollegi tagħna min-naħa tagħna mhux bħala Juni ċembis imma anki kollegi oħra f'Unis differenti li qegħdin fil-forum kif qed tgħid inti. Iva. Naħseb hemm kumitat li qed jiddiskuti da fl-MCSD u ħa naħdmu biex dal-kumitat jerġa' jibda jiffunzjona kif suppost biex naraw jekk m'hemmx lok jew le tal-forum u jekk għandek għaqdiet pal-MUT. Per eżempju, l-MUT hija li qabel kienet viċin ħafna l-UHM, issa m'għandix mid-dejra daqshekk viċin. M'għandix tkun rappreżentata fuq l-MCSD? Għandek 30 sekonda biex. Ma tantx qed tiġini ċans minnha. Lejna nemmen li bħalma l-MUT hemm qdiet oħra x'hemm unions ukoll li mhux qegħdin fi konfederazzjonijiet partikolari li hemm bżonn li jkun hemm leħen tagħhom bħalma hemm l-NGOs ukoll li mhux qegħdin hemmhekk fl-MCSD. U aħna rridu naraw kif daw impoġġuhom li mhux ngħidu kull darba li tiġi union da għandu post hemmhekk li huma l-kriterja biex il-forum l-NGOs għandhom ikunu parti mill-MCSD. Ġesmin Bonello, xtaqt li kellek tarħin, nengħis iktar ġis reporter, ċertament nerġun il-taqaw biex nkomplu ndiskutu daw is-sitwazzjonijiet li joqtu l-ħaddiema. Ringrazzja. Grazie.